Membri tal-korp tal-pulizija u atleti jiġru jitfid b'torċ olimpika f'idejhom. Pulizija oħra jassistu l-itfal b'diżabilità meta jew xi ftit jew jaqtgħu daqsxejn qalbhom minħabba triq li kien għadfadilhom. Din kienet l-atmosfera li tlieta filgħaxija ddominat il-ġirja bil-fjamm olimpika minn Pjazza San George saċ-Ċentru Sportiv tal-Marsa. Kienu madwar 20 tifel u tifla li pparteċpaw f'din il-ġirja. Ġirja li tadbidu għall-ġranet tat-tifdajiet sportivi. One News tkellem ma' numru ta' parteċipanti rigward dak li jistennew mill-esperjenza li ser jgħaddu minnha matul din il-ġimgħa. Inħilbħu l-medalji għalina u għall-coaches tagħna u li nieħdu pjaċir fl-attivajtijajiet li ħajkonna. Medalji hu anke eżempju nagħmluhom ħbieb hekk avolja barra minn Malta, nieħdu sehem, nkunu attivi, ekku. Jien nieħdu gżas imma nieba, ma nagħmel gymnastics, ma nagħmel show. Għana għamil l-finals, għana għamil l-għamilej. Nistenna forse nil-baxi medalja. Unniħu sport, nikompeti felba kategoriji. Fil-relej, fil-shot put, le, fil-tlieta, sorry, u fil-walk. Fit-tmiem il-ġirja nxtelet it-torċ olimpika u wara t-tella spettaklu mill-aqwa talent lokali. Fostom il-band Winter Moods ira l-oskona Dina Ksisa. Għal din l-attività attenda l-kellim laburista l-sports is-sur Krista Ġus. L-erba fil-għod waqt li bdew uffiċjalment l-attivitajiet sportivi, tnieda l-programm tal-Healthy Athletes, programm ta' screaming li ġi introdott f'Malta l-ewwel darba din is-sena u li għandu jgħin individwi b'diżabilità intellettwali biex ikomplu jsaħħu fiżikament.